Merba kbar użar għal-chatterbox il-ħin sar. Nispera li intom sew, aħna lesti biex nibdew. Kif intom tfal? Dan il-video ħanitalmu fl-imkien kif noddu san numru 7. Imma l-ewwel nixtuqkom turuni numru 7 fuq subajkom bħalna. Ekkar wala it waħda miftuħa kollha. U l-oħra ħajkonna żewġ sebgħin miftuħin biss. U hekk nagħmlu n-numru 7. Ejja nodduhom flimkien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravi tfal. U biex nitalmu noddu san-numru 7, ħanoddu flimkien il-ġranet tal-ġimgħa u l-kuluri tal-qawsalla. Għax kemm ġranet tal-ġimgħa hemm 7. U anke kuluri fil-qawsalla hemm 7. Lesti tfal biex kantaw magħna? Iva! Il-ġimgħa għandha 7 ġranet, 7 ġranet, 7 ġranet, il-ġimgħa għandha 7 ġranet. It-tnejn 1, it-tlieta 2, l-erba' 3, il-ħamis 4, il-ġimgħa 5, is-sibt 6 u l-ħadd jagħmlu 7. U issa fuq il-qawsalla. Il-qawsalla għandha 7 kuluri, 7 kuluri, 7 kuluri. Il-qawsalla għandha 7 kuluri, għarhom ġejjin. Aħmar 1, oranġo 2, isfar 3, aħdar 4, roża 5, blu 6 u vjola jagħmlu 7. Bravi tfal, u hekk sallimtu magħna kif noddu san-numru 7. Issa ngħidulhom ċaw ċaw il daw l-affarijiet li għenuna noddu san-numru 7. Iva! Tlaqna. ċaw ċaw il-ġimgħa tururuttu, ċaw ċaw l-qawsella tururuttu, ċaw ċaw lilkom. To subscribe to tururuttu, subscribe to tururuttu, subscribe to tururuttu, subscribe. U like u share to tururuttu, like u share to tururuttu, like u share to tururuttu, like u share. Saħħa tfal! Narawkom!